niddeċiedi jien. Hekk kienet lajta ta' għexieren ta' persuni li mxew fit-toroq tal-Belt Valletta l-ħadd wara nofsinhar waqt protesta kontra li l-morning after pill tingħata biss bi preskrizzjoni tat-tabib. Hawnhekk spikkat il-preżenza ta' bosta rġiel li qablu li ħadd m'għandu jimponi fuq id-drittijiet ta' ħaddieħor. Xi ħaġa li Mel McElton mill-Gender Equality Malta, l-organizzaturi tal-protesta, qalet li kien l-għana ħariq ta' din il-protesta. Ma jistax ikun niġġieldu biss għad-drittijiet tagħna, niġġieldu anke għad-drittijiet ta' ħaddieħor fl-aħħar mill-aħħar. Ura vera nieħu gost li ħafna rġieli jisapportjawna, jisapportjaw in-nisa, jisapportjaw nies li m'għandhomx ġeneru, dik vera kontenta biha. Il-folla mxiet mill-Parlament sa Pjazza San George diversi messaġġi f'idejha. Fosthom li ebda entità m'għandha timponi fuq persuna iż-żmien li din suppost ikollha tfal. Dan filwaqt li kien hemm enfasi kbir fuq il-fatt li l-morning after pill tissejjaħ kontraċezzjoni ta' emerġenza għal raġuni. Fil-fatt il-kelliema ta' Gender Equality Malta spjegat li din għandha inqas effetti fiżiċi minn pilloli li wieħed jieħu biex itaffi l-uġieħ ta' ras. U allura il-preskrizzjoni tat-tabib hija biss xkiel għan-nisa meta wieħed iqis il-ħin li jinħela biex takkwista din l-istess preskrizzjoni. Dan apparti li l-mara m'għandha ebda garanzija li t-tabib se jaċċetta li jtija riċetta għal din il-pillola. Biżjar ħajjgħidlek eżatt din x'inhi kif toħodha u affarijiet hekk għax huma studjaw 5 snin għal għad il-ħaġa fl-aħħar mill-aħħar. Bżonn nafdaw ftit fihom ukoll. M'hemm bżonn preskrizzjoni tat-tabib. Issa mbagħad jekk xi ħadd jiddeċiedi jrid l-avviż tat-tabib wara jista' jagħmilha kif kemm irid, imma mhux li bil-fors għandek bżonn preskrizzjoni.